Kien fl-akbar umiltà u ċokon li twilet dak li kellu jwassal l-aktar messaġġ qawwi ta' tama, fidwa u ferħ. U dan il-miliet għandu jfakkarna f'dak il-messaġġ b'saħħtu. F'messaġġ annwali tiegħu tal-awgurju lin-nazzjon fi żmien il-miliet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li s-siġra tal-miliet bir-rigali taħta u n-nar jaqbad fil-fireplace huma biss simboli ta' dawn il-festi, iżda t-tarbija fil-maxtura tfakkarna li l-miliet ma bedix biex xinxillu bir-rigali lussużi, iżda beda fi-stalla, fil-faqar u fl-umiltà. Il-miliet beda fl-iktar sfond fqir possibbli l-umiltà illi minna bdiet storja, beda passaġġ rakkont illi ilu għaddej issa eluf ta' snin. Adrian Delija qal li rigali li nqasmu jissimbolizzaw ir-rigali ta' 3 slaten maġi li żaru lil Ġesu Kristu fil-grotta. U qal li l-akbar faqar tal-lum mhux dak materjali, iżda huwa s-solitudni. Xi ħaġa li tinħass aktar u aktar f'dawn iż-żminijiet ta' festa fejn ħafna jkunu qed jiċċelebraw mal-familji u l-ħbieb, iżda fejn ħafna oħrajn ikunu weħidhom mingħajr ħadd ma jżurhom jew ikellimhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella sabiex niftakru f'dawn in-nies u noffru ftit mill-ħin tagħna biex intaffulhom mid-dwejjaq u s-solitudni. Ejja nsibu l-okkażjonijiet, kull wieħed u waħda minna fl-iskiet tiegħu, fl-individwalità tiegħu, imma wkoll bħala ħbieb, bħala komunità, fuq il-postijiet tax-xogħol biex naħsbu f'kulħadd u naħsbu f'dawk li huma l-iktar vulnerabbli. U fakkar ukoll f'dawk li bħalissa għaddejjin minn żminijiet diffiċli u faħħar l-impenn tal-volontira fuq sma differenti u ringrazzja lil kull min hu involut fil-volontarjat. U għalaq il-messaġġ tiegħu billi awgura miliet ħieni lil kulħadd.